Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Salvo Mallia ikkonferma li fil-Partit Nazzjonalista hemm min ma jridux. Fost oħrajn minħabba l-fatt li l-lingwaġġ li juża huwa meqjus bħala mhux aċċettabbli minn ħafna fid-dinja politika. Iżda f'intervista mat-Times of Malta, Salvo Mallia kkonferma li għaddit tiegħu u tmexxija ma kelmitux. Dan għax fi kliemu jekk xi ħadd jitolbu jirregola l-mod kif jitkellem u jġib ruħu jitlaq il-barra. Saħansitra fl-intervista, Salvo Mallia żvela li għamel numru ta' kondizzjonijiet biex se jikkontesta mal-Partit Nazzjonalista. Kondizzjonijiet li Simon Busuttil aċċetta. Fl-istess ħin, Mallia qal ukoll li hu kap wieħed għandu, il-kuxjenza tiegħu. Fl-istess intervista fejn żvela li għamel dawn il-kundizzjonijiet lil kap, Salvo Mallia tenna li l-Gvern għandu jilleġiżla biex l-abort u l-eutanazja isiru għażla personali u mhux ikunu regolati mill-Istat. Salvo Mallia li fl-aħħar ġimgħat qabbel lill-Prim Ministru Malpesta qal li l-ikbar għadu tiegħu huwa Joseph Muscat. Fl-intervista jagħtix jifhem li hija din ir-raġuni għaliex daħal fil-politika. Tant li meta l-ġurnalisti jistaqsih jekk il-kandidatura tiegħu hijiex għall-mibeda personal grudge li għandu għall-Prim Ministru, Mallia wieġeb billi qal lill-ġurnalist li jekk irid isejħilek jista'. Saħansitra meta mistoqsi dwar kif fil-Partit Nazzjonalista hemm min ma jridux kandidat, qal li dik hija xi ħaġa tajba. Fantastika, sejħla Salvo Mallia li wara xhur jgħid li appoġġja l-Labor fl-aħħar elezzjoni, issa qal li din kienet deċiżjoni li ħata malajr fl-aħħar 5 minuti qabel mar jivvota.